Fi ftit tal-ġimgħa oħra ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara se jerġa' jiftaħ il-bibien tiegħu għall-pazjenti b'dera rinnovata u biżjed servizzi għall-pazjenti tal-Akwati. Dan qed isir b'investiment ta' 900,000 euro mill-fondi tal-NDSF. Waqt żjara f'dan iċ-ċentru tas-saħħa d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern osserva l-progress tax-xogħlijiet u wara kif permezz ta' rinnovazzjoni minn barra s-servizzi li diġà kienu offruti minn Birkirkara s'issa inħoloq spazju għal kamra oħra għal viżiti tat-tabib tal-familja, żona ġdida trattament urġenti, se jiżdiedu s-servizzi tal-fiżjoterapija u se jiġu introdotti servizzi ġodda tal-oftalmoloġija, tal-ġinekoloġija u tal-kura tat-trabi f'dan l-istess ċentru. Il-Ministru għas-Saħħa qal li bl-investiment kontinwu fl-infrastruttura tas-servizzi tal-kura tas-saħħa primarja, il-Gvern qed jirfina l-kwalità tas-servizzi tas-saħħa mogħtija fil-komunità li qed wassal biex iżjed nies jirċievu l-kura rispettiva fil-pront u viċin djarhom. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li bħalissa għaddejjin xogħlijiet ta' rinnovar ukoll fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalqormi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kura tas-Saħħa Primarja Rosen Camilleri sostniet li ċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara se jkun wieħed mill-aktar ċentri moderni tal-pajjiż u li fih se tintuża s-sistema tal-Electronic Patient Record b'hekk se jkompli jinqata' l-użu tal-files fiżiċi tal-pazjenti. Hija spjegat li dan ifisser li pazjent jista' jinqeda minn kwalunkwe ċentru tas-saħħa għax id-dettalji mediċi tal-individwu jkunu aċċessibbli miċ-ċentri kollha u mhux neċessarjament miċ-ċentru tad-distrett fejn ikun joqgħod il-pazjent. Health Center għaddiet minn fażi ta' upgrade u manutenzjoni qawwija biex kellha bżonnu ħafna biex tajnija dera ġdida u dera iktar moderna, ħajkollha apparat aktar modern. Se jkun hawn servizzi oħra, servizzi li kienu qabel u servizzi ġodda li ma kienx hawn qabel bħal il-baby clinic, l-orthoptics u l-optometrists, dawn huwa servizzi tal-għajnejn li qabel ma kienux jingħataw minn hawnhekk. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fern irringrazzja l-ħaddiema kollha tal-kura tas-saħħa primarja għall-impenn kontinwu li juru fl-interess tal-pazjenti.